Il-Partit Nazzjonalista ma jaqta' qalbu qatt. Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jirrappreżenta l-valuri tal-onestà politika, tal-integrità u tas-sewwa. Il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta indirizza lill-attivisti tal-Partit Nazzjonalista f'laqgħa fid-Dar Ċentrali. Il-messaġġ li batna hu wkoll illi il-in mill-proposti, il-in mill-flus, aħna nirrappreżentaw xi ħaġa akbar. Aħna nirrappreżentaw il-valuri. Nirrappreżentaw il-valuri u l-prinċipji illi nemmnu fihom. Mhux għax aħna perfetti, mhux għax aħna ma nagħmlux żbalji, mhux għax aħna għaddisin mixin fl-art u żgur li maħniex. Imma għandna valuri bħalma huma l-valuri tal-onestà, bħalma huma l-valuri tal-integrità, bħalma huwa l-prinċipju tal-verità. Dawk huma valuri li aħna nxejru l-bandiera tagħhom, dawk huma valuri li aħna nozzu, dawk huma valuri li huma tajbin u li għandna nkunu kburin illi aħna nemmnu fihom. Simon Busuttil tkellem dwar ir-riżultat elettorali u qal li minkejja r-riżultat elettorali il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jemmen u jħaddam politika tas-sewwa għaliex il-ħażin ma jsirx tajjeb b'riżultat elettorali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li se jibqa' jirrispetta u jwettaq il-valuri tad-demokrazija u appella lil 135,000 votant tal-Partit Nazzjonalista biex jibqgħu jemmnu fil-governanza tajba u serja. Dawn huma valuri li l-Partit Nazzjonalista jemmen fihom passjoni, sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil qal li hu se jħalli l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista propju għaliex jemmen li għandu jerfa' r-responsabbiltà politika, mhux bħal ħadd ieħor li baqa' ma rriżenjax quddiem każi serji. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li partit politiku għandu jitmexxa politika serja u mhux bil-bullying. U tkellem dwar il-proċess ta' ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista u qal li se jkunu madwar 23,000 tesserat tal-Partit Nazzjonalista li se jgħażluh. Dan wara li l-Kunsill Ġenerali se jkun għażel l-aħjar żewġ kandidati u mistenni li dan il-proċess jintemm bejn Awwissu u Settembru li ġej. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li hu u l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista se jibqgħu jaqdu d-doveri tagħhom sakemm ikun hemm kap ġdid biex fil-Partit Nazzjonalista ma jkunx hemm vojt. U appella lil Maltin u lin-nazzjonalisti biex isaħħu l-ħidma politika fil-Partit Nazzjonalista, fil-partit li huma jemmnu fih. Simon Busuttil sostna li t-tmexxija tiegħu se tħalli wirt fil-Partit Nazzjonalista, wirt ta' partit li ħaddan imġieba xierqa. Inħalli dan il-wirt. Il-wirt illi aħna nkunu simbolu ta' imġieba xierqa. Illi meta hemm bżonn imġieba tajba, inti tħares lejn il-Partit Nazzjonalista. Li meta hemm bżonn eżempju tajjeb, inti tħares lejn il-Partit Nazzjonalista. Illi meta hemm bżonn il-prinċipji, il-valuri, is-serjetà, l-onestà, l-integrità, il-verità, inti tħares lejn il-Partit Nazzjonalista. U dak huwa il-wirt illi jien flimkien mal-mexxejja ta' qabli wkoll nixtieq inħalli warajja u fuq kollox. L-ikbar ħaġa, l-aktar ħaġa illi jien dejjem insistejt fuqha. Illi ma għandna naqtaw qalbna qatt. Fost l-applawżi tal-attivisti, Simon Busuttil qal li n-nazzjonalisti għandhom ikunu kburin bil-Partit Nazzjonalista li huma jaħdmu fih għaliex dan u partit li jwettaq politika onesta b'dinjità fl-aħjar interess tal-pajjiż.